Il-Kabinett tal-Ministri approva trasferiment ta' 3 artijiet. Art ta' Tbieġi li se tgħaddi lura għand il-Malta Industrial Parks u art fix-Xewkija li se tingħata lill-kumpanija li tiżviluppa s-software. Art oħra f'Ħalfar hija ntiża biex kumpanija tal-farmaceutika tkun tista' tespandi. Dawn id-dettalji tom il-kellim tal-Gvern Carmelo Abela f'konferenza tal-aħbarijiet li fiha tar rendikont tal-ħidma li wettaq il-Kabinett f'Mejju. Abela spjega wkoll l-irwol ġdid tiegħu. Din hija prova ċara li l-Gvern Laburista jrid anki jinforma lill-pubbliku dwar dak li jkun għaddej u allura l-rwol ġdid ta' kellim tal-Gvern huwa jaqa' taħt l-ambitu li l-Gvern minn żmien għal żmien jinforma dak li jkun qed jiġi deċiż fil-Kabinett naturalment b'ċertu kawtela billi wieħed jifhimha imma li tajb ninżommu kuntatt dirett mal-poplu anke permezz tal-ġurnalisti. Kien approvat ukoll memo dwar Pjan Nazzjonali għall-Enerġija u kien approvat memorandum dwar il-Politika Nazzjonali tax-xogħol. Matul ix-xahar ta' Mejju il-Gvern approva wkoll it-twaqqif ta' Strateġija Nazzjonali għall-Itteriżmu. Il-Gvern se jkun qed jara wkoll li titnieda kampanja edukattiva dwar dan. Il-Gvern approva wkoll xiri ta' proprjetà f'São Paulo fil-Brażil biex isservi ta' konsolat. Din il-proprjetà se tkun qed titħallas b'80% minn fondi Ewropej. Il-kellim tal-Gvern qal li l-Ministeru tal-Affarijiet Barranin għandu lan li jsaħħaħ ir-relazzjonijiet bilaterali ma' pajjiżi li jistgħu waslu għal ftehimiet kummerċjali. Bilan li l-anzjani jkunu iktar imħarsa il-Kabinett approva abbozz ta' liġi għal min jagħmel abbuż fuq l-anzjani. Dan l-abbozz ta' liġi għandu lan li jżid il-pieni għal min jagħmel xi abbuż fuq l-anzjani. Intant bilan li l-Gvern ikompli jersaq aktar qrib il-poplu fl-ewwel ta' Lulju il-laqgħa tal-Kabinett se ssir fil-Gżira Awċija.